Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-Wirja Reflections toffri ċelebrazzjoni tal-isbuħija tal-Amerika t'isfel fi vjaġġ artistiku fejn l-artista tfittex li tippartieni għal kulturi differenti. Mit-toroq vibranti tal-belt Valletta għal veduti pittoreski tal-Kottonera, il-Malta Biennale Tot Art joffri vjaġġ madwar bosta siti storiċi f'esplorazzjoni li tagħti il-ħajja mill-ġdid lil bosta siti. L-esebizzjoni In a Bloom tasplora il-femminilità fit-taqqiet tal-pinsell. It-tema titolari tissimbolizza l-imħabba, il-bilanċ u l-ferħ. Tiny Keys Big Sounds se jippreżenta x-xogħol ta' 10 kompożituri lokali u internazzjonali, blan li jeżebixxu il-potenzjal li għandu it-toy piano bħala strument mużikali.